ir-rokna hija miġjuba mill-paġina ta' Facebook Kelma Kelma. Naħseb l-aktar rafa popolari magħna l-Maltin il-istorja ta' Ġaħan u l-Bib. Din il-praspura ta' Ġaħan issiba f'ħafna kodba fosthom fil-ktieb Ġabra ta' Wart ta' Ibi Vella. L-istorja qiegħda hekk. Kien il-ħadd u Ġaħan rida tmur il-qudies kmieni. Ġaħan kien iħobb il-frix u ma rridx iħalli s-sodda dak il-ħin. Ommu libset u qabel ħarġet qaltlu: "Ibni, jien sejra l-Knisja, inti qum, u meta toħroġ qis li tiġbed il-bib warajk." "Tieħu ħsieb xejn ma?" wieġeb Ġaħan. Wara ftit qam, libes u lesta biex joħroġ meta ftakar f'dak li qaltlu ommu. X'għamel? Fetaħ il-bib, qalgħu, qabdu mill-ħabbata u beda jiġbdu warajh. Mhux hekk kienet qaltlu ommu? Wieħed jista' jaħseb kemm daħku n-nies meta raw lil Ġaħan ikarkar il-bib tad-dar, wasal il-Knisja u baqa' dieħel b'dawk il-ħsejjeż kbar. Kulħadd bissem u qal: "Ara Ġaħan biex ġej." Ommu li kienet hemm tara u tisma' intilfet bil-mistħija. Resqet lejn Ġaħan u qaltlu: "Hemm x'għamilt, miġnun." "Ma," wieġeb Ġaħan, "mhux intetli biex niġbed il-bib warajja meta noħroġ mid-dar." Grazzi lil dawn il-kumpaniji tal-appoġġ tagħhom: Tamena Estate, Tanenu The Artisan Baker, Pasta Zara, Maple Bakery u l-paġina ta' Facebook Kelma Kelma.